Fiċ-ċentru għall-baħħara f'Talis jgħixu għalxijin baħħara li jiltaqgħu ma' xi diffikultà. Biex il-ħajja tagħhom tul dak il-perjodu tkun aktar faċli, Transport Malta setejn fil-ħlas ta' servizzi ta' komunikazzjoni bħal telefon, internet u anke servizz ta' televiżjoni. Fil-preżenza tal-Ministru għat-Trasport Ian Borg, il-Kappillan tal-Port u ċ-Chairman Eżekuttiv ta' Transport Malta iffirmaw ftehim għal 3 snin bil-Kappillan Joseph Borg ikollu kliem ta' tifħir. Permezz ta' din id-donazzjoni aħna nkunu nistgħu nipprovdu dan is-servizz lill baħħara illi jiġu għal montaġġ ġurani ta' hawnhekk minħabba l-problemi li huma jkollhom. Iċ-ċentru Talis huwa mmexxi mill-Moviment Appostolat tal-Baħar u jista' jilqa' fih sa massimu ta' 7 baħħara li ma jħallsu xejn. Wieħed mill-każi riċenti fejn intalbu jassistu u li żgur ħafna semgħu bih kien ta' meta kien inkalja l-vapur Hepastus f'Tafra Ben il-Qawra. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Transport Malta, Joseph Buġejja, tkellem dwar kif Transport Malta hija konxja ta' ċerti sfidi li jiltaqgħu magħhom il-baħħara u għalhekk ħasset li għandha tidħol f'dan il-ftehim. B'mod tanġibbli aħna ridna nuru li fejn hemm il-problemi tal-baħħara jkollna kontribut finanzjarju kull sena biex id-dar tkun tista' attwalment takkomoda sew u tgħin il dawn in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.